graċi ħafna tal-li jarġajtu naqattu maħna għarraba parti tal-program għankoplu għaddejn fuq dil-kwistjoni palma għal David Sow. Tiddu tifmu li jem konsegwenzi oħrajn li affettwaw dis-situazzjoni għalra jistajku li għalikom ma joċtaw l-affarijiet imma bħala pajis jot u jot ħafna. Simon, inti tħawat għet fuq ambasċatur u fuq xarġ d-affer. Għal daktem barra, ambasċatur jirrapprezenta l-pajis, b'mod uffiċjali. Ix-xarġ d-affer jisu. U ambasċatur? Is-segretarju li jħossib l-affarijiet, issa, jekk m'hemmx ambasċatur huwa r-rappreżentant. Il-segretarju hija kelma. Jħossib l-affarijiet, jħossib l-affarijiet. L-assenza tal-ambasċatur. Domanda importanti, issa qed titkellmu taqsej teknika fuq diplomazija issa. Mela qedna li hemm differenza bejn ambasċatur u charge d'affaires. Domanda. Charge d'affaires jista jiġi rrifjutat minn pajjiż ieħor jew le? Ma nafx jekk tifhmniex, mela inti ix-charge d'affaires ta' Franza. Inti George Vella jista' jgħidlek jgħidlek ma rridx naċċettak. Għandu bħala ambasċatur, stat għandu kull dritt jgħid. Mhux bħala ambasċatur. Le, l-istess bħala charge d'affaires. L-istess. Le ta' mhijiex ta'. Sajna fuq. Inti la darba għacċet tinħadem hekk, inti meta persuna li tiġi appuntata charge d'affaires, tiġi appuntata skonġu l-ambasċata. Vuol diri primarjament il-gvern ikun ġa aċċettak lilek ġo dik l-ambasċata x'kull persuna li qed tingħata stat diplomatiku f'Malta, il-gvern Malti qed jirrikonoxxiha. Mhux dik id-domanda imma. Issa le dik id-domanda, issa li qed jiġri xi għalla kwistjoni diplomatika. Li ġara hu li waqa għaw xedu l-spiċċejna bl-ambasċatura waqgħet is-sistema ta' gvern. Strictly speaking, meta ġew fil-bidu, il-gvern ikonoxxihom u aċċettuhom x'kom ma stawx jiġu. Dik id-domanda. Naħseb li dak li qed tgħid inti qed nifhem fejn tixtieq tasal. U nifhem ukoll dak li qed jgħid Simon, imma fir-realtà kieku jien il-gvern u għandi din il-problema li qed titkellmu intom dwar għallum. I put my house in order. Mhux hekk. U nirranġa l-affarijiet. Issa jekk hux ħajkollok wieħed jew tnejn il-gvern tal-interessi li jirranġa l-affarijiet. Għaliex mhux qed jirranġa. Mhux biex jirranġa l-affarijiet, li xi aktar gravi minn hekk. L-issue hi li għandek stat qed jgħid lill-persuna ejja lura u dan ma marx u ambaxxata dak jiġi prattikament qed jokkupa territorju li mhux tiegħu. Mek edha l-issu, għalek kemmek kif għankellu raġuni għajtek għandu ġi tħol pulizija, għax għajtu l-ura. Jina, mux, le, permetti sekonda, għax naħseb li fimtu ħazin, maħana għaddak li għattejdu n-tom flinkin. Fit diplomazija, relazzjoni bej pajis u jihur, gvern jista jirrifjut, legalment issa għattejdu kif taħdem il-diplomazija, gvern jista jirrifjuta ambasċatur. Ambasċatur, jien li l-ek marridekx tal-pajis, għax inti persona non grata, u ma rridex pajjiż ibgħat li xi ħadd ieħor. Mela gvern Malti jista' jirrifjuta ambasċatur. Charge d'affaires li mhuwiex ambasċatur, dak jintażel biex jaħdem f'dik l-ambasċata mill-gvern Libjan f'tal-każ. U l-gvern Malti m'għandu l-ebda dritt, m'għandu le u niċċellenġa lil kulħadd li jifhem fid-diplomazija x'hekk spjegaw ili. M'għandu l-ebda dritt li jirrifjuta charge d'affaires, mela ambasċatur jista' jirrifjutah, imma lil mużrati il-gvern Malti ma jistax jirrifjutah. F'dal każ għas biss raġuni meta għaliex għadu ma ħatrux. Mela, ħareġa' ngħidha, charge d'affaires is an internal position. Insemmejt segretarju, is-segretarju ta' kumpanija, l-kumpanija ta' żilha mhux il-gvern jażlu. Ma nafx jekk qed tifhimniex, imma rappreżentant li hekk qiegħda charge d'affaires is an internal Libyan decision. U l-gvern Malti mhux qed jonora dik id-deċiżjoni, anzi qed jogħda kontra. Aħna rridu nifhmu għalfejn għandek ikollok kollox in order. X'inhu l-importanza li jkollok kollox in order fl-ambaxxati tagħna tal-Libja etc. Biex aħna nevitaw Ivan, Simon, biex aħna nevitaw dawk l-affarijiet li ġraw. Kieku kellu għalfejn jiġru dak li ġara fil-kassa nifil-gafa?
Kju kena għalfejn naddu minn numru ta' situazzjonijiet fej vizas l-minu verament ma jiflaħx, ma natawlux, u minn verament jiflaħ laqqasemur għall-operazzjoni u laqqasemur l-isptar. Imma jtħorġ il-viza minn jaffejmar u dafru skolla li jem question mark u dim li suppost il-pulizija t-investiga, kiku għanna l-affarijiet in order, daw l-affarijiet ma jsaħħux. U danu l-argument għalfejn qed inħallu dan il-kejos għaddej, għaliex hekk jaqbel nider għal xi nies l-iktar daw in-nies ta' Kastilja. Għaliex kieku kien sa Kastilja jridu l-affarijiet sew, they put their house in order fl-ambaxxati. Ma jkollniex għalfejn ikollna persuni li jagħmlu dan tip ta' affarijiet bi ħlas u mhux ħlas, u finalment at the end of the day, ikollna pajjiż dak verament dejjem kien. Imma issa li inti kollok akkużi waħda tnejn tlieta ta' nies jiġu tkemm fil-programm tiegħek, jgħidu kemm ħalsu flus, għaddew il-flus minn persuni għall-oħra. U hemm nies oħrajn lesti jitkellmu. Hemm nies iridu kull ma jridu viża biex jiġu Malta. Għaliex mhux qed torġ il-viża? U kull ma jridu immunity biex jitkellmu u jitkellmu. Għaliex tiegħhom immunity ħajtkellmu, għaliex ma tiġi tiegħhom? U hemm in-nies miktubin, inti semmejt ismijiet hemm ħames ħareġ press release u hemm ħames. Tlit kotba hemm għara kemm hemm nies. Hemm minnhom tiegħhom ċans ejdlhom isma' biex din il-kobla tinħall. Jekk ħadd titkellem u tgħid il-verità. Xovja. U tgħid il-verità. Aħna lilek ħanħallug fil-pajjiż għax issa tista' ssir. Jiena bl-avukat ġenerali veri hemm affarijiet ta' korruzzjoni jista' jagħti immunità l-persuna biex jitkellem. Tiegħek ħanar jekk jitkellmux. U x'għed jistenna dan il-gvern, x'għed isser il-Kummissarju tal-Pulizija li jmur għand l-avukat ġenerali u jgħidu sma' hemm din il-kobla mħabbla, hemm dawn l-affarijiet relatati mal-korruzzjoni. Għaw dawn il-numru ta' persuni li qed jgħidu ta' tip ta' affarijiet tkellmu fuq television. Rawa min-nies kien hemm il-press conference, saqsew id-domandi l-ġurnalisti u l-Pulizija u l-Gvern ta' Malta, l-Avukat Ġenerali ma jagħmel xejn. U jiena għaw fejn għamel id-domanda ċara lil dawn in-nies. Tajjeb li jkollna l-ambaxxati in order, imma tajjeb ukoll li naraw issa lit-taħwit li sar, min kien responsabbli għalih iħallas. U naħseb għaw fejn hu l-bidu ta' dan il-ħafna affarijiet li kif semma Tony qabel ta' korruzzjoni tintemm ġo dan il-pajjiż. Jekk il-Gvern jaċċetta jew jirrifjuta jew jaċċetta. Jew jirrifjuta lill-Mużrati imma sissa la iva u la le jiena ngħidlek li ħafna affarijiet jibdew jittranġaw bil-mod il-mod. Ħanqaf għax naħseb li qed naslu għall-aħħar għandi daqsxejn messaġġ li minnaħa tal-Gvern Libjan li xtaq jgħaddu lill-Prim Ministru Malta quddiemkom kollha bla ħabi. U qed dak li kiteb hemmhekk f'dik l-ittra bl-Ingliż huwa l-Viċi President tal-Parliamentary Council l-iktar autorita għolja li jen fil-Libja maħtura mill-United Nations mela kullħat jirrikonoxxija il-Viċi President Al-Katrani saqsal il-Gvern Malti b'mod uffiċjali sur Prim Ministru biex jiġi hawn fuq żjara uffiċjali. Għadkom ma tajtuħx risposta. Mela. Għana ġenejt, l-ikbar autorita fil-Libja, l-Viċi President tagħhom li kiteb dik l-ittra u għallek li jrid il-Mużrati u mhux il-ieħor u semma referenzi kemm trid. Kitiblek sur Prim Ministru b'mod uffiċjali biex jiġi hawn Malta bżjara uffiċjali u sissa għadek lajnt u laqqas George Vella magħkom tajtuh risposta. Perswas li jħossu urtat ħafna fuqa dil-biċċa xogħol li ħajlejtuh bla risposta allura jiena f'isem Malta, f'isem il-Maltin li qed jisimgħu minn barra għandi dritt nitkellem f'isem mhux jiena Malti u d-demokrazija titlob li nitkellmu. Għax intom ir-rappreżentanti tagħna, ir-rappreżentanti tagħna. Mela jiena bħala rappreżentanti tiegħi qed nitolbok isma' dal-persuna li huwa rikonoxxut minnek għax int qajt miegħu, rikonoxxut mill-United Nations, rikonoxxut mill-gvernijiet kollha. Għamillek talba u sissa l-istess ħaġa għadek ma tajtux risposta jekk jogħġbok. Tieħ risposta. Jew iva jew le. U nitolbok ukoll minn aħħar niqaf hawnhekk u nċeri għal sħabi, nitolbok tiqpawx tagħmlu ħsara lill-isem Malta u lill-Maltin infushom għax issa nazzjonalisti Laburisti kollha jekk ir-relazzjoni bejn Malta u l-Libja teħżien.
miex ħaġa tajba imma għanna kolla kemm aħna sa naħdmu biex nirranġaw dir-relazzjoni u nistgħu nirranġaw kull ma hemm bżonn daw l-affarijiet li qed jiddaw l-blockages li kulħadd issa jaf bihom inħolluhom li tolbok mela biex tal-Vice President tilqgħu jew tirrifjutah għażel imma mhux tħallih bla risposta nitolbok biex tirrispondi dan il-programm. Ġinnis ikunu jafu se nagħmlu u nitolbok biex nintaqgħu kollha kemm aħna madwar mejda b'mod ugwali biex naraw kif ħansolvu din il-problema għax Malta ħaqqa ħafna aħjar minn dan id-dbażbir kollu. Ħaniqafgħu ħa nagħti handover lil Anthony. Jifhimni, David l-ewwel semma l-argument li l-korruzzjoni donna hija ħaġa rampanti u titkellem għamin titkellem. Għall-inqas minn qed jivvalu tal-affarijiet mingħajr ma jħares mill-lenti politika xi ġoq iżhom ma xi partit partikolari. Kulħadd qed jgħid imma dawn l-affarijiet kif daqqa waħda qed jiġru. U l-iskuża issa kważi kważi nista' nicknamja eterna ta' dal gvern hija l-ekonomija mixja l qudiem il-pajjiż qed jagħmel avvanzi kbar fl-ekonomija. Meta l-koll nafu illi l-ekonomija tagħna qiegħda bbażata fuq żewġ fatti u wieħed permanenti. Iż-żewġ fatti tal-ġurnata u tnajt fatti issa nispjega għaliex. Għaliex huma il-finances u l-gaming li mhumiex eterni jistgħu jmorru minn lum għall-għada, jistgħu jmorru fa' xahar snin. U t-turizmu. It-turizmu huwa l-mainstay tagħna. It-turizmu qed juri ċari u tondi figuri reali li mhux vera mhuwiex on the increase daqs kif qed nisimgħu mill-figuri u mill-istatistiċi li qed jgħid il-gvern. Morru kelmu n-nies illi huma diretti mat-turisti, il-lukandiera u l-restorant u daw li għamlu li jkollhom is-servizzi tat-turisti u tkunu tafu x'qed tgħid. Mhux se noqgħod nindika jien għax jiena naf ħafna affarijiet imma ma nistax noqgħod inġibhom ħaġa u ħaġa. Imma meta jkollna każ bħal di tal-viżas li hija ta' pasta żgħata f'pajjiż qed nirridikolaw ruħna mal-Ewropa kollha. Aħna qed niftaħru rridu nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Ti kif tista' tkun fl-aqwa fl-Ewropa meta għandek skem ta' din id-dimensjoni għaddejja f'pajjiżek. Alla ħares kienet ġo pajjiż ġirien tagħna bħall Italja di, jew l-Ingilterra, jew Franza, jew l-Ġermanja, għax min jaf x'terremoti qed jagħmlu. Kellna nkunu aħna propi aħna, il-partit aħna l-Alleanza li aħna partit għadna nitwieldu, għadna bil-ħarqa ħanajtek. Ċifniha, jiena nixtieq nara oppożizzjoni ħafna iktar attiva f'dawn l-affarijiet, jiena nippretendi li kellha tkun l-oppożizzjoni li kellha toħroġ bihom dawn l-affarijiet. Għax huwa fl-interess tagħha x hija l-iktar qiegħda f'pożizzjoni li għandha x'tiggwadanja. Alla volja, forsi ma nafx, imma l-poplu qed jibda jinduna li ma jridx jibqa' iktar trattat ta' ħmar u li ġebdu u li tlibbislu n-nuż ma' rasu u tgħidlu għamel li ngħidlek jiena. Naħseb jiena niftakar żmien ta' illum mejjet u maħbub. Guido De Marco, meta kien f'affarijiet ta' affarijiet barajn, alla ħares fi żmienu kien jinqala xi ħaġa ta' dimensjoni għax min jaf x'terremoti kien jaqleb dak iż-żmien. Sewwa, u ħaġa oħra li alluda li assignment. Issa jkun li dan il-finanzjament tal-partit u l-Partit Laburista ħa ngħidha jiena hawnhekk b'wiċċi minn quddiem illi bil-fors kellu finanzjament massiċċ mingħand xi forza li probabbilment qed tidher illi hija waħda mill-ikbar pajjiżi fid-dinja. U naħseb illi issa biex jgħattu d-nubiet kulħadd qed jara ħalqu. Allura lilna kulħadd qed jarana koroħ fil-mument u l-unika metodu li kellna aħna kien propju li morru fuq il-medja tal-Partit Nazzjonista u nirringrazzjahom għax għal inqasu rew solidarjetà fejn hemm bżonn is-solidarjetà u stajna nxandru dawk l-implikazzjonijiet li qed ngħidu għax kulħadd qed jaħseb li qed nivvintawhom. Mentri fil-fatt dawn huma provi li ma jista' jmerrihom ħadd. U araw hawn xi ħadd irid jgħid xi ħaġa oħra qabel ma nagħmlu l-ilqgħ tagħna. Simon David. Jiena prattikament li rixnat huwa jiena l-ewwel ħaġa nirringrazzjakom anke tal-istadina, il-bib ukoll tagħna miftuħ anke bħala Partit Nazzjonalista. Ovvjament il-kollaborazzjoni tiżdied għax ovvjament ikun hemm ukoll ir-rispett reċiproku rej xulxin. Naħseb li jekk intom temnu f'xi ħaġa ibqgħu għajduha ġibu l-fatti konkreti kif għamiltu u naħseb ikkul poplu Malti qed jarakom ikollu aktar fiduċja fikom. Grazzi. Sajm, inti. Jiena nagħlaq ovvjament dan huwa każ
Il-relazzjonijiet tagħna jiena storiku mal-Libja dejjem kienu kien hemm anke perjodu fejn anke f'żmien Demarco meta mhux bil-fors kienu dejjem tajbin. Ħankunu ċari wkoll. Biss naħseb u hawnhekk ħammur, u dunkun waqlin biżejjed kif ġara f'dak il-perjodu anke llum, daw il-perjodu diffikultajiet nisuperaw. Insolvuha. Unsolvu. Inti tibda xi ħaġa. Kien nirringrazzjakom talli kontu magħna. Kemm naqlu issa billi nagħtu l-aħħar ringrazzjament tan-nies, jisperaw li l-ewwel programm fis-sens ira oġobkom li tolbukom biex tkunu magħna ġimgħa d-dieħla fejn ikollna suġġett ieħor li għandu x'jaqsam mal-politika u li fejn ħansaqsu domandi ibsin. Grazzi li kontu magħna. Mela, nirringrazzja lil Dr. Simon Merċieqa u lill-Onorevoli David Aġus tal-parteċipazzjoni fuq dan il-programm u jiddispjaċina l-Partit Laburista. Reġa bħalma kien jagħmel qabel ma ġiex, l-sieħbi Ivan tal-paċenzja li jieħu u tax-xogħol dejjiemi li qed jagħmel li jagħmel iljieli ngarantilkom jiena jaħdem fuq dan l-affarijiet. Aħna bħala l-Alleanza nixtiequ nirringrazzjaw lil Dawn Productions fejn jagħmel kotba pubblikazzjonijiet kulturali, politiċi u ta' interess ġenerali. Hemm Koddol Majti ta' Buġibba li speċjalizzat fil-famuż fish and chips li jisponsorjawna. Hemm Vitafoam ta' San Juan bil-prodotti Hypnos Vitafoam u żgħu s-servizzi tal-sponsors li qed ikollna u li se jkollna aktar minnhom fil-futur biex nkunu nistgħu nġibulkom dan il-programm. Jienu u sħabi u ninaqgħad ma' sħabi hawnhekk nirringrazzjawkom lit-telespettaturi tal-appoġġ tagħkom u grazzi tal-feedback tagħkom meta kemm tarawna fit-triq u meta tikkollaboraw magħna fuq dan il-programmi mal-Alleanza speċjalment. Grazzi. U l-ġit dejjem lil kulħadd kif dejjem xtaqna aħna.